Il-Mulej Alla sawar il-bniedem mit-trab tal-art u nefaħlu f'imnifsejh nifs il-ħajja u l-bniedem sar ħlejqa ħajja. U l-Mulej Alla ħal il-bniedem u qiegħdu fil-ġnien tal-Eden biex jaħdmu u jħarsu. U l-Mulej Alla ordna lill-bniedem u qallu: mis-siġar kollha tal-ġnien tista' tiekol, imma mis-siġra ta' tarif it-tajjeb u l-ħażin la tikolx minnha, għax dakinhar li tiekol minnha żgur li tmut. U ħares Alla lejn kull ma kien għamel u ara kollox kien tajjeb ħafna. Mulej, hawn t-tafal tiegħek, maġun minn idejn ħaddieħor. Is-sura li tajtu fil-bidu issa tbidlet u minflok ħa suriet strambi, barranija, li inti m'intix mitla tagħhom. Ġmielu ntesa u kull min iħares leħ jaħsbu ċappatajn li qatt m'għaddiet minn idejn li mallem. Fil-bidu ħabbejna lilek kull xulxin, iżda llum naħsbu biss fina nfusna. Fil-bidu għexna flimkien u qsamna kollox bħal aħwa, iżda llum nigranfaw wiċċ xulxin u nreknu kollox għalina. Fil-bidu konna ngħixu ta' bnedmin, iżda llum saħansitra l-annimali jagħtuna eżempju. Iva, daqshekk tħassar it-tafal tiegħek. Jekk taraħ barra ma tarfux, sal-marki ta' subajk ebu minn fuqu. Għaliex ħallejtna, Mulej, noħorġu barra minn triqatek u nwebsu qalbna biex ma nibżawx minnek? Mhux li kont tiċċarra tismewiet u tinżel u quddiemek jiteżżu l-ġbla bħalma jqabbad in-nar il-ħatab, bħalma n-nar jgħalli l-ilma, biex tarraf ismek lill-edewa tiegħek, biex jitredu l-ġnus quddiemek. Intu tagħmel ġubijiet li qatt ma stennejna u li bħalhom qatt ma smajna. Int Mulej, missierna, aħna t-tafal u int il-fuħħari, aħna l-koll ix-xogħol ta' jdejk. Għal dan kollu tista' inti żomm Mulej, se tibqa' tiskot u takkisna sal-aħħar? Mulej, il-bniedem li inti ħlaqt donnu tilef id-dinjità tiegħu u nesa x'ġie jagħmel fuq l-art. Fassal għanijiet ġodda u biex jilħaqhom m'għadux jiddejjaq jirfes fuq id-dajjef u żgħir. Il-bud biss għadu jgħod. Dan il-ħin stess hawn min qiegħed jinħaqar għax ma jiflaħx isemma leħnu. Hawn tfal li qegħdin jaħdmu 18-il siegħa kuljum, mitmuwajn ħażin u stmati jar mill-bejjem. Hawn tfal jiġġerrew fit-toroq bil-pulizija ssus warajhom biex ma tħallihom xi ħamġu l-inħawi. Hawn miljuni ta' nies jistennew il-mewt għax m'għandhomx luqma biex jitrejqu. Hawn popli sħaħ medda mill-gwerra. Hawn refuġjati li jafdaw ħajjithom fuq daqsxejn ta' dajsa bit-tama li jsibu ħajja aħjar. U dal-ħin Mulej, dawk li huma responsabbli għat-traċedja ta' dawn in-nies lanqas biss jimpurtom minnhom. Jidrulhom il-bogħod dawn l-imsejkna għax mhumiex qegħdin ibagħtu bħalhom. Il-filmati tagħhom fuq it-television u fuq l-internet indraw u saru qishom ġrajja oħra mistħajla
maqtuwa mir-realtà. Aħna wkoll mulej ninsew lil dawn l-imsejkna. Nistennew il-miġja tiegħek fil-maxtura u ma nistennewkx f'dawn in-nies. Għax jekk niftakru li inti għext bħalhom, nkunu qegħdin inbedu wisq mir-realtà tagħna, jew forsi nħossuk iċċanfarna. Imma int li twellidt il-bogħod minn darek, li ma sibt ebda kien fil-lukandi ta' Betlem, li doqt il-faqar sa mill-bidu, li kellek taħrab lejn pajjiż ieħor, u li għext bledewwa jsusu warajk għax stqarrejt is-sewwa. F'dawn in-nies għadek titwieled. Għadek iżżurna fit-tfal li jitwildu fuq il-bankini tal-ibliet il-kbar tad-dinja, fin-nies li mhumiex se jorqdu taħt saqaf il-lejla, fir-refuġjati li jaħarbu mill-qtil u l-massakri li hemm f'pajjiżhom, f'dawk li qegħdin ibatu għax jitkellmu kontra l-inġustizzji, fil-martri ta' żminijietna li jmutu bla ma jkun jaf ħadd. Imma mulej, kif tista' tħalli t-tafal tiegħek jaqa' daqshekk fil-għajb? Forsi se tiddejjaq titbaxxa u tiġbor diċ-ċappatajn bla sura u taħdimha mill-ġdid. U ħabbart kif kien ikkmandani. U jiena nħabbar kien hemm ħoss u taħrik. U beda jersaq l-għadam waħda lejn l-oħra. U ħarist u rajt fuqhom in-nervi u trabba l-laħam u nfirxet fuqhom il-ġilda minn fuq. Imma ma kienx hemm nifs fihom. U qalli, ħabbar lin-nifs, ħabbar jabin il-bniedem. U għejt lin-nifs, hekk qal is-sit, il-mulej, ejja ja nifs mill-erba' tirjieħ u onfoħ f'dawn il-maqtulin biex ikollhom il-ħajja. U ħabbart bħalma kmandani u daħal fihom in-nifs u waqfu fuq riġlejhom għata kbira ħafna ħafna. ħatkun il-miġja tiegħek sinjal lill-popli biex jarfu li inta terġa' tiġi b'seta' u qawwa kbira, ħalli tifret lin-naċ mill-mos u l-ħrief mill-gidien. Imbagħad ma tajjatx iżjed b'fom mill-maħqur, ma titnejjitx aktar fl-iltim u fl-armla, ma tilqax iżjed idejk għall-loqom ma dawk li batu l-ġuħ, għax terfa' l-makus u l-fqir u tiġbor lil dawk li wqgħu fil-ħofra. Tifdil id-dajjef u l-batut u ssaħħaħ lil min hu nieqes mill-ħila. Ejja mulej, anqal dan it-tafal li nesa li darba kien ħaj. Għatih mill-ġdid is-sura sabiħa li kellu fil-bidu, ħajxandar ma' kulħadd il-bxara tajba li ġibtilna fl-ewwel miġja tiegħek. Ejja, ħalli tallem il-kbir kif jerfa' żgħir, lil-lani kif jitma' lil-fqir, lil-ġellied kif iħobb u lil-ħażin kif jerġa' lura minn triqtu ħajjejx. Mhux li kont iċċarra tismewwiet u tinżel, ħatarra fil-ġnus xi jfisser il-ħaq, xi jkun isliem u xi ssarraf l-imħabba. Ħatinfet il-qlub tal-bnedmin u tkebbishom bin-nar tiegħek biex jintabħu li huma l-koll aħwa u liet tal-istess missier.